Ir-raba edizzjoni tal-istħarriġ u l-Konferenza Nazzjonali dwar l-Istat tan-Nazzjon se ssir fl-20 ta' Ġunju li ġej fil-Palazz Verdala. Fit-tnedija l-President Miriam Spiteri de Bono qalet li l-iskop tal-konferenza huwa li jinħoloq dibattitu informattiv biex il-mexxejja jkunu jistgħu jisiltu tarif dwar l-aspirazzjonijiet u tħassib tal-poplu u l-mod kif dawn qed jinbidlu u jevolvu minn żmien għal żmien. Għandu jkun għodda fidejn min jipproponi li jkun qed imexxi l-pajjiż. Li jrid jagħti kasa meta jfassal il-programm li jippreżenta lill-ġensna, lill-poplu tagħna. Bitħejjija għall-konferenza f'dawn il-jiem l-istatistiku lettur Vincent Marmara qed jaħdem fuq ir-raba stħarriġ li għal darb'oħra se jħares lejn dak li jiddefinixxi lill-poplu u dak li jinfluwenzah biex jifforma l-opinjonijiet u l-ħsibijiet tiegħu. Għall-ewwel darba dan l-istħarriġ qed isir fl-eqel ta' kampanja elettorali. Meta nafu li l-politika waħda minn dawk il-fatturi li tinfluwenza lill-poplu. Il-fatt li tisir waqt kampanja in-nies qed jieħdu aktar interess fil-politika inqas baqa' dak li kien ġifieri. Mela hawnhekk importanti nifhmu dan il-fattur mod prinċipali, ma apparti jekk aħna mhux l-unika fattur, ovvjament li nkun qegħdin inħarsu dwar dak li jkun qed jaħseb il-poplu. Il-konsulent dwar il-komunikazzjoni strateġika Lu Bondi qal li din is-sena t-tema se tiffoka fuq il-mudell ekonomiku ta' Malta. Kien hawn dibattitu għaddej isma' aħna il-mudell tagħna qed jaħdem mhux qed jaħdem hemm bżonn jinbidel, jekk hemm bżonn jinbidel lejn liema direzzjoni jrid imur. U x'konsegwenzi jista' jkun hemm pożittivi jew negattivi kemm il-mudell preżenti u kemm dak li jista' jiġi propost għal futur. Fil-konferenza se jkun hemm 4 panels b'aktar minn 20 kelliem minn oqsma varji u se tintemm b'diskorsi mill-kap tal-Oppożizzjoni u mill-Prim Ministru. Se tagħlaq il-konferenza il-President ta' Malta.